okkażjoni sabiħa llum fejn qed nfakru l-200 anniversarju ta' meta l-ewwel Maltin marru ġewwa Korfu. L-istorja tgħidilna li kien meħtieġ li l-Maltin imorru Korfu biex jibnu u propju żew il-ġebla Maltija biex jibnu post li l-awtoritajiet ta' dak il-post kellhom bżonn. Llum 200 sena wara, dixxendenti ta' Maltin ta' dak iż-żmien, uħud minnhom ġewwa Malta fejn iċċelebrajna flimkien dan l-anniversarju, però ċċelebrajna wkoll il-fatt li Malta u l-Greċja għandhom relazzjonijiet tajbin, mhux biss fuq livell politiku, ma anke fuq livelli oħrajn. Il-kultura taqqadna, l-identità tagħna taqqadna, u allura kienet okkażjoni sabiħa fejn flimkien fakkarna il-fatt li 200 sena ilu l-ewwel Maltin marru jgħixu ġewwa Korfu u għatfadal numru sabiħ ta' Maltin ta' dawk li ma' discendenti Maltin li għadhom jgħixu jikkontribwixxu u qed jagħmlu isem tajjeb għalihom u isem tajjeb anki għal pajjiżna.